Il-Prim Ministru u Mexxej tal-Partit Laburista Muscat ħabbar li beda proċess biex jinħatar Mexxej Ġdid tal-Partit Laburista li mbagħad isir ukoll Prim Ministru ta' Malta. F'messaġġ lin-nazzjon Muscat fakkar kif hu minn dejjem qal li Prim Ministru m'għandux jagħmel aktar minn 2 leġislaturi u issa wasal il-mument li jipprattika din il-parti ta' twemmin tiegħu. Il-kobor ta' pajjiżna ma jiġix definit mill-individwi. L-aħna, huwa, akbar, mill-jiena. Għalhekk se nkun qed nikteb lill-President tal-Partit Laburista biex jibda proċess li bih jingħażel Mexxej Ġdid tal-Partit Laburista sa nhar il-Ħadd 12 ta' Jannar 2020. Dakinhar li jingħażel Mexxej Ġdid tal-Partit Laburista jien mbagħad nirreżenja minn Mexxej u nagħti f'idejn il-persuna magħżula u fil-jiem ta' wara nirreżenja minn Prim Ministru. Filwaqt li qal li jinforma b'dan kollu lill-President tar-Repubblika, Muscat qal li se jibqa' jaqdi dmiru bħala Prim Ministru u Mexxej tal-Partit Laburista għal ġimgħat li ġejjin. F'messaġġ li matulu tkellem dwar numru ta' temi, il-Prim Ministru fisser l-imħabba tiegħu għal pajjiżna. Bħala Prim Ministru u bħala Malti u Għawċi. Ħabbejt u se nibqa' inħobb lil pajjiżni. Ma kontx perfett u minix perfett. U kelli nuqqasijiet li tagħhom niskuża ruħi jien personalment, anke jekk forsi setgħu kienu nuqqasijiet ta' ħaddieħor, imma jien responsabbli. Nassigurakom li qatt ma nqast milli nagħti saħħti kollha biex inrott lura il-fiduċja l-kbira li tajtuni intom. Bħala Mexxej tal-Partit Laburista, Muscat għamel 10 rebħiet elettorali b'riżultati jkunu rekord fl-istorja politika ta' pajjiżna. Naf li l-maġġoranza l-kbira tal-Maltin u l-Għawċin kienet u għada sallum il-ġurnata tafda fija. Ta' dan nirringrazzjakom minn qalbi, onestament. Minħabba din il-fiduċja kien hemm mistaqsini għaliex issa. It-tweġiba tiegħi hi li għax hekk hemm bżonn. Nemmen li dik il-fiduċja li urejtuni għadha hemm u se nitlaq bil-komfort li dik il-fiduċja għadha fl-aqwa tagħha. Muscat tenna wkoll li l-pajjiż baqalu ħafna x'jagħmel. Enfasizza li rridu naraw li nipperservaw legat ta' ġid ekonomiku u ġustizzja soċjali mingħajr preċedent. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.